Il-Prim Ministru ħabbar li għaddejjin diskussjonijiet mal-imsieħba soċjali favur żieda fil-paga minima nazzjonali. Dan kien żvelat waqt intervista fuq diversi temi inkluż il-paga minima nazzjonali fid-dawl tal-pressjonijiet inflazzjonari fil-kuntest internazzjonali. Dwar il-paga minima nazzjonali, iva, tittiżdied il-paga minima nazzjonali għaddejjin f'diskussjonijiet anke mal-imsieħba soċjali biex ikun hemm reviżjoni ta' din il-paga minima nazzjonali il-fuq naturalment. U fiduċjuż li dak id-diskussjonijiet waslu għal eżitu li jkun wieħed sodisfaċenti u li nkunu eventwalment nistgħu nħabbruh. Il-Prim Ministru għamel din id-dikjarazzjoni ftit jiem qabel jitħabbar il-budget għas-sena d-dieħla li wkoll tkellem dwaru fl-istess intervista. Dr. Abela sostna li l-budget li jmiss se jkun qed jieħu lill-pajjiż għas-snin li ġejjin imsejjes fuq il-qasam soċjali li se jwieżen lis-setturi kollha tas-soċjetà. Dr. Abela stqar li għalhekk il-budget espansjonarju se jkun wieħed strateġiku li joffri direzzjoni il qudiem. Dan se jkun budget ieħor li se juri li se nagħtu stabbiltà fil-prezzijiet tal-enerġija. Il-prinċipju se jkun li l-pis jerfgħu il-gvern, in-negozji nħallihom jibqgħu mixin il-qudiem ikabru il-kejk ekonomiku tal-pajjiż, in-nies nibqgħu niggarantulhom xogħol ta' kwalità u niggarantulhom ukoll li l-aspirazzjonijiet ta' ħajjithom se jitwettqu u dal-budget se jkun dik lodda li tiffaċilita twettiq ta' dawn l-aspirazzjonijiet. Dwar l-inflazzjoni, Dr. Abela innota kif il-pressjonijiet ikunu l-ikbar fuq min jiflaħ l-inqas. Għal daqstant, apparti l-miżuri li diġaħa l-gvern f'dan ir-rigward, tkellem dwar pressjonijiet ta' inflazzjoni li huma artifiċjali, fejn jista' jagħti il-każ li xi negozji approfittaw mis-sitwazzjoni. Hawn il-Prim Ministru sostna li dan m'għandux ikun b'mod partikolari fis-setturi tal-ikel u tal-mediċina. Madankollu tenna li dan ma jfissirx li l-gvern huwa kontra in-negozji. Għadna nappoġġaw sal-lum in-negozju se nibqgħu nappoġġaw in-negozji ma fejn element ta' li ħżejjed ta' skabtu minn fuq dar il-poplu, partikolarment minn min jiflaq li żjed, partikolarment minn fuq affarijiet essenzjali bħal mediċinali u prodotti bażiċi tal-ikel allura hemmhekk leta. Hemmhekk le, hemmhekk anke jiena l-koxjenza tiegħi ma tħallinix noqgħod kwiet li ma nintervjenix u f'dak kollu li nista' nagħmel nara illi ejja ma nkunux aħna li nisparaw f'saqajna u dak kollu li għamel il-gvern f'dal-aħħar xhur biex jgħin in-negozji jkunu negozji li jirreċiprokaw b'xi element ta' profiteering eċċessiv li jwaġġa l-poplu. Fl-istess intervista l-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista bit-tema Insaħħu Malta tagħna li ntemmet il-ħadd li għadda u li kellha numru ta' workshops ikkaratterizzati bid-dialogu ħaj fost il-komunitajiet. Il-workshops l-importanza tagħhom it-temi li ġew diskussi. Il-kwalità ta' parteċipazzjoni li kien hemm, il-kwantità ta' nies li attendew hemmhekk fejn tara kemm aħna meta nibagħtu messaġġ b'saħħtu, l-attiviżmu hemmhekk qiegħed u n-nies iridu jipparteċipaw fil-ħajja pubblika, jridu jagħtu l-kontribut tagħhom, il-femiet tagħhom dwar temi varji u mela nħallu lil min jipprova jdaħħal politika ta' dwejjaq. Hawn il-Prim Ministru enfasizza l-fatt li issa dak li ġie diskuss fil-Konferenza Ġenerali rrid jissarraf f'azzjonijiet konkreti li jġeddu l-viżjoni tal-Partit Laburista li se twassal għall-elezzjonijiet ta' Ġunju li ġej. Brabta ma' dan Dr. Abela nnota li ż-żgħażagħ irridu jkunu fuq quddiem nett tal-politika tal-Partit Laburista u ħeġġeġ għal aktar kandidatura żagħżugħa.